Malta naqdet mal-kumplament tal-Ewropa fl-attivitajiet relatati mal-Jiem Ewropej tal-Wirt Kulturali f'esibizzjoni bit-tema tal-edukazzjoni u patrimonju fil-binja tas-Suprintendenza l-Wirt Kulturali fil-Belt Valletta ġew miġbura diversi oġġetti relatati mal-lingwa li jaġnu l-lingwa Maltija fosthom l-Arbi u t-Taljan. Kevin Borda, rappreżentant tas-Suprintendenza tal-Wirt Kulturali, spjega fiex tikkonsisti din il-wirja b'oġġetti prezzjużi għall-istorja mżewqa Maltija. Rajna li ma' lingwi huma rappreżentati f'dalijiet li nstabu tul iż-żminijiet. Ġifieri stent hawnhekk għandna esebiti numru ta' affarijiet minn Reserve Collection, ġifieri mhumiex normalment esebiti fil-mużewijiet, u għandna ivarjaw minn iskrizzjoni kuniforma, għandna wkoll elementi Eġizzjani għax għalkemm ma ġewx Malta l-influenza xorta inħasset, għandna lingwa l-Arbi, il-Latin, il-Feniċu. Preżenti il-Ministru għall-Kultura José Herrera għalli attivitajiet u esibizzjonijiet bħal dawn ikomplu jippreservaw il-patrimonju storiku Malti. F'pajjiżna, indubjament, il-patrimonju storiku tagħna minħabba l-pożizzjoni ġeografika tagħna huwa dik xi ħaġa żejda li għandna illi tina l-identità tagħna. U allura ikun żrub li kieku aħna ma nippreservawx għalina u għal tawarajna. Min-naħa tiegħu is-Supretendent tal-Kultura Joe Magro Conti għal kif dawn l-affarijiet esebiti juru l-kulturi differenti li kellha Malta mijiet ta' snin ilu u kif il-bniedem żviluppa l-lingwa, kitba u anke l-emozzjonijiet tiegħu.